ħaltejn ġifieri. Hemm ħaltejn, hemm ħaltejn kif jgħidli kif. Mill-niswet u mill- Zabbaru. Ale ciebie, ale to mam mora, ale ta, ale mora, ale mam mora.
fejsa għaf monopol fiħ. Għaddu li jimpaddaw, monopol daw, si waħda. Ma jkunx għom, għom il-żon għastedi. Għom il-żon għastedi. Thank you.
kontinuire tradicie Ohanina, Ovidia, Olenua, Ovenci Maria. Viva Maria Bambina! Thank you.
barfer. Jum ta fara ġalli t-tukta għalla jirna jum s-tukaxe. Sliman il-parija, il-grazja t-tukta, il-mulejnija, bilka inti kost il-nisa, birek il-kotta t-tukta, għaddisa għalina t-tukta, t-tlopalina m-tukta, bista f-sija dan il-tala. Ġibt il-barka, ġibt il-slima, ġibt il-tama l-fredmi, Instaqt it-triqta l-fitqa għall-insejtina id-dirbi. Snimani l-parita, il-grazzja l-bija l-unjonija. Birka inti post il-nisa, birek il-frotta ġifti l-ġesu. Għaddisa għal-jom għalla, globalina id-dirbi. Issa f-sija għall-eutana f-mem. Għal-ikahna u madonna, natu t-kima f-twelit. Għax t-twelit jekkina l-ina, għajta l-ina. Ranta ġifti, stimali Marija, il-grazzja l-bira l-Unjonija. Birka inti kost il-nisa, birek il-fronta ġifti jenġesu. Għaddisa Marija Balla, il-globalina m-ġifti. Issa u fissija tal-Gawdana, għammen. U fl-imkien nejdumla, għalij bambina, kulti snimma tal-Altana, lejkin ħarsu ħanina, sabiex tiqad dejjem għana. Għax il-festa tagħna hija festa nazzjonali. Issa flimkien mal-banda San Lawrenz se nkantaw l-innu ta' pajjiżna. Fed-dej u redentur tagħna
wassa sa' kien il-ven għaddis ta' salvazzjoni li ġabilna ifnek Ġesù billi tħarisna tejna u tieqaf magħna biex tul ħajjitna inħobbu lil Alla għandna kollha u kollox u nħobbu l-ġulxin kif ħabna ifnek Ġesù. Amen. Issa, għala tmiem, għakantaw l-innu tal-bambina, soprana Marvi, għadda l-innu, fil-tmiem għal-banna l-adam tal-rabbit. Sacramenta la gemma le fila tirata al passione tie atinani tol buclimo il mistero tal gesemo dem tie e più hosso fina blaeda da crere fitin dal fitua tie entrete i sardan al deienta deie.